Il-Maltin, bħal bosta Mediterranji oħra, jiċċelebraw il-festi b'intensità kbira. Bil-win jgħidu, ikel bix-xeba, mużika kontinwa u briju bil-bosta. Fost id-dilettanti tal-armar tal-festi, nosservaw reġistru partikolari ħafna, bi kliem ikkolorit daqs il-festi infushom. Il-Knisja għandha armar differenti, allura pereżempju bħal ngħidu dan huwa armar tas-sekonda u dan huwa armar tal-festa. Bħal ngħidu aħna il-linef. Eżempju jkun hemm il-linef illi jintramaw għal kuljum, però mbagħad ikun hemm il-linef li jintramaw fil-festa. Għandek il-vent artali. Dan huma fis-sekondi festa ikun hemm vent artali illi jikkumplementaw l-ornamenti għal daw il-festi, imma fil-festa mbagħad ovvjament jinħarġu oħrajn ħafna minnhom ikunu jew pereżempju tal-fidda, oħrajn ikunu r-rakmati, tal-bellus, u armar ieħor illi ovvjament jintuża għall-festa biss u ma jintużax għal festi sekondarji jew festi oħra li jkun hemm fil-knejjes. Bħal ngħidu aħna t-tużell. It-tużell huwa dak illi jkun armat fuq l-art tal-maġġur, ġifier l-art tal-kbir tan-nofs tal-Knisja, u dan it-tużell ikun tad-drab, kollu l-iskultura tal-injam li jintrama għal kuljum, però mbagħad tal-festa jintrama wieħed differenti. Il-bradella u l-pedestal tal-istatwa li tintuża ovvjament għall-istatwa titolari jew ta' dik il-parroċċa biss. Għandek il-gandlieri li jintramaw fuq l-artali. Id-damask illi f'ħafna parroċċi wkoll u knejjes ivarja minn dak tas-sekondi festi u tal-festi. Hemm dak li ngħidulu l-Canavazzo d'Oro, dan huwa damask bil-ħjata tad-deb illi pereżempju jintuża fil-każ tal-parroċċja tagħna ta' San Lawrence jintuża fil-kappella tas-Sagrament. Ovvjament l-armar ta' barra huwa kompletament differenti minn dak ta' ġewwa. Għalkemm l-armar ta' barra qiegħed hemm biex jikkumplementa l dak ta' ġewwa. Bħal ngħidu aħna għandna t-trufej. X'inhu dan it-trufej? Ikun armat mal-arbli, pereżempju f'xi pjazza li minnu joħorġu set ta' bnadar li jkunu relatati mal-festa. Għandek il-pavaljuni, il-pilandri li jkunu kanolli li fuqhom ikollhom brazz jew kellha linfa kif isibuha postijiet oħra li tixel bid-dawl. Għandek il-qaddisin li jkunu relatati mal-qaddis li qed tiġi ċċelebra tal-festa għalih. Il-liedna, illum il-ġurnata tintuża liedna tal-plastik minn dik differenti li kienet tintuża tal-ħaxix qabel fil-passat. Fil-Birgu bħal kull post ieħor għandna tradizzjonijiet tagħna u ovvjament dawn it-tradizzjonijiet iġibu kelmiet jew kliem differenti minn postijiet oħra. Fosthom pereżempju għandna dik li nsejħula il-boma. X'inhi din il-boma? Din hija arblu wieqaf li jeħel maswar tal-Birgu fit-triq prinċipali fejn magħha jiddendlu diversi tarjoli u dak li ngħidulhom paranki biex tittella l-istatwa ta' San Lawrence fuq kanolla kbira 3 ijiem qabel il-festa. Dik li aħna nsejħula wkoll l-antiviġilja, ġifieri lejlet il-festa li taħbad it-8 ta' Awwissu. Hija kelma illi nużaw prattikament fil-Birgu biss, antiviġilja biex niddiskrivu din il-ġurnata u l-istess il-boma anki kif teħel. Mas-swar tal-Birgu għaliex ovvjament postijiet oħra m'hemmx is-swar illi insibu fil-Birgu. U mbagħad għandna dak li nsejħulu il-ballun tradizzjonali. Dan il-ballun ukoll oriġina fil-Birgu, illum hawn xi żewġ postijiet oħra biss f'Malta li jagħmlu din it-tradizzjoni qrib kif nagħmlu aħna, fejn fil-Marx ta' filgħodu hemm ballun li qabel konna npoġġu xi għasafar fih u meta jasal il-marċ fil-pjazza fil-bidu tal-marċ ta' filgħodu jinfetaħ u fih joħorġu l-għasafar u titfaċċa l-istatwa żgħira ta' Santa Paċenzja u San Lawrence u San Lawrence tifel magħha. Dawn huma żewġ affarijiet illi
prattikament isibhom ħanejdu hekk fil-birgu jew inkella aħjar oriġinaw mill-birgu mal-wasla wkoll tal-kavallieri li ġabu ħafna tradizzjonijiet oħra magħhom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.